F'attività bit-tema Soċjetà Ġusta fiż-Żejtun, Joseph Muscat fakkar kif il-Prim Ministru ilu issa xhur sħaħ bi problemi interni fil-Partit Nazzjonalista u fil-Gvern immexxi minnu. Il-Prim Ministru ħaseb li billi jibqa' gran fatt mas-siġġu tal-poter u billi jibqa' jkaxkar saqajh se jsolvi xi ħaġa minn flok tellef ħin prezzjuż lill-pajjiż. Il-Partit Laburista kien wissa lill-Prim Ministru li iktar ma jtawwal l-affarijiet iktar kienu ser imorru għall-għar. U żmien ta' raġun lill-Partit Laburista. F'Novembru konned nielek l-sitwazzjoni ħatmula għall-għar u f'Jannar ġejt fi klimna. F'Jannar qed nielek l-sitwazzjoni ħatibqa' sejra għall-għar jekk ma tiddeċidix. U llum spiċċajt bit-tlieta kontrik, jekk m'intix ħad iddeċidi ħatereq u ħatarraq partit miegħek. Joseph Muscat talab lil Lorenz Gonzi biex jieħu d-deċiżjoni illi għandu jieħu. U t-twissija amikevoli tiegħi lill-Prim Ministru hija fittex iddeċidi dak li taf li għandek tiddeċidi. Għax jekk. Il-Mexxej Laburista saħaq li s-soluzzjoni mhijiex li l-Prim Ministru jagħti vaganza ta' 21 ġimgħa lill-Parlament. Nhar it-tlieta li ġejjin. Il-Prim Ministru għandu waħda mill-aħħar okkażjonijiet tiegħu sabiex isolvi l-instabilità illi ġab u fuq nifsu fuq il-Partit Nazzjonalista u fuq il-pajjiż. Joseph Muscat qal li l-Prim Ministru wasal hawn ħtija tal-istil ta' tmexxija tiegħu. Minnaħa l-oħra spjega kif nhar il-ħamis ħarġu l-prioritajiet differenti ta' Gonzi PN u tal-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista. Il-klikka Gonzi PN kienet medija fiha nfisha u fil-lob tal-palazz tal-poter, ħsieba lil min ser tiċċensura u lil min ser iġġellet. Filwaqt li l-Partit Laburista kien qiegħed jiltaqa' mal-attivisti għal persuni b'disabilità. Jisma' minn għandhom u jispjega li l-priorità mhijiex li jibni parlament ġdid iżda l-garanzija li kull tifel u tifla b'disabilità jingħataw post fil-komunità fejn ikunu jistgħu jgħixu. Dan għaliex il-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista qiegħed iwiegħed xi ħaġa ferm ikbar minn bidla fil-Gvern. Li jekk jingħata l-fiduċja ħajkisser il-forma tal-politika tal-klikek li ddominat fl-aħħar snin u ħajkun qiegħed jagħti pajjiżna lura lill-familji, lura lin-negozji sabiex inkun qegħdin noħolqu soċjetà ġusta. Nirringrazzjak.